L-Electrogas ingħatat b'mod sigriet ċans ta' 18-il sena biex tħallas 18 miljun euro f'danni dovuti lil Ena Malta bħala kumpens għad-dewmien fit-twettiq tal-proġett tal-Power Station il-ġdida. Skont emails żvelati il-ħadd mit-Times of Malta, il-Gvern żamm dan il-ftehim moħħbi għal kollox. Iżda f'rapport li ħarġ fl-2018, l-Awditur Ġenerali kien saħaq li hemm dubji kbar dwar kemm 18 miljun euro kienu qegħdin itħallsu, peress ma kienet qed tingħata ebda informazzjoni min-naħa tal-Ena Malta. Interessanti il-fatt li l-eks Ministru Konrad Mizzi waqt diskors fil-Parlament li sar fi frar tal-2017 kien tal-impressjoni li l-Gvern kellu kollox taħt kontroll fir-rigward ta' ħlasijiet pendenti min-naħa tal-Electrogas marbuta ma' dan il-proġett. It-Times kienet żvelat ukoll li Konrad Mizzi u l-eks Chief of Staff Keith Schembri kienu allegatament irċevew $2 miljun mingħand l-eks direttur tal-Electrogas Jorgen Fenech tramite il-kumpanija segreta 17 Black, akkużi li Schembri u Mizzi qegħdin jiġbdu. Emails kienu għad-dispożizzjoni tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fix-xhur ta' qabel l-assassinju tagħha tefgħu dawl fuq il-miljuni li kien hemm pendenti min-naħa tal-Electrogas. Jidher ukoll li fis-sena 2017 l-Electrogas ma kienx f'pożizzjoni finanzjarja biex tħallas dawn 18 miljun euro. Il-Gvern b'mod sigriet qabel li jestendi l-garanzija fuq is-self ftit qabel l-elezzjoni ta' Ġunju tal-2017 fejn tali l-Electrogas ftit xhur oħra biex jiffinalizzaw in-negozjati pendenti mal-Ena Malta. Il-Power Station tal-gas kienet weda ewlenija li biha il-Partit Laburista rebaħ il-Gvern fl-2013, weda li riżultat fuqet mill-akbar skandli qatt taffaċċja pajjiżna.